L-ewwel tfajla li ħabbejt f'dulur kbir li poġġejt li tlaq bla ma ħsibt xejn x'jistgħu jagħmlu dawn l-għajnejn nixtieq naf x'kien il-kaġun għejd għaliex għandek raġun min imħabbir tinħall bla ma qatt jien nagħmel żball waqt illum noħlom fix-xeni tal-immodi nisma' diski li kantajna tnejn flimkien qed nara b'xarek itir jettersa lejja u fl-irdum jinstema' l-eku ta' tal-kliem jiena tinħobbok ma ninsik qatt kull jum nistenna u nittama li narak l-ewwel tfajla li ħabbejt f'dulur kbir li poġġejt li tlaq bla ma ħsibt xejn x'jistgħu jagħmlu dawn l-għajnejn bindum fridna kieku rrid tfajl oħra jinti ġassib iżda l-vojt ma jimli ħadd qalbi nsira tal-passat jgħaddi żmien u mbagħad naraw x'hemm lesta lina nista' ngħid li tfajtni taħt saqajk f'din il-logħba kont il-mazza u jien l-inkwina bissemmisni u tarani ġej warajk għax għad inħobbok ma ninsik qatt kull jum nistenna u nittama li narak l-ewwel tfajla li ħabbejt f'dulur kbir li poġġejt li tlaq bla ma ħsibt xejn x'jistgħu jagħmlu dawn l-għajnejn la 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 Lejla tajjeb, grazzi. konti fil-sarħa fil-ġerra tul il-modija fil-widien konti mmur nindokra l-merħla jew biex intajjar il-ħamim ma missir immur naħdem l-liqi iżda nsaq nassa skont iż-żmien u għalkemm kbir tallimt iskola ħadd mhu ser ninsa minn jien għandna ħelu bħal trasfur joħroġ minn qalb Kampanjol sinċir bħal isbaħ fjur jinżel fil-qalb Kampanjol xrob maġiri tal-oljiet ta' xemx tislek fis-mewwieq fejn l-inbit nenebni ma' dawk in-nies tħulin titrabba l-qalb Kampanjol kont emigrajt minn dak pajjiżi Bizlar twelidi għad nisej Din Malta tana nħossni furi Għaxem twelid nex titrabbej Biz Malta deb kollok l-ewa Min ibqa nossa kemm intem Nis menin bix-xogħol sewwa Ma sibx bħalhom taħt ix-xemx Għandna ħelu bħal ta' sfur joħroġ minn qalb Kampanjol
Grazzi. Qatt ma stennejt dal-rispons kollu.